It-triq ta' Venezia hija waħda minn fost 90 triq fil-Mosta li jinsabu fi stat diżastruż u perikolus. Dan tħallit hekk wara li s-Sindku tal-Mosta Shirley Farrugia iddeċidiet fuq rapport tal-kumpanija tagħha u ta' żewġha li ma toroq m'għandhomx isiru. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali Owen Bonnici qal li għall-mistoqsija parlamentari li talbet b'mod ċar għar-rapport li sar fuq it-toroq tal-2012 il-Kunsill ta' rapport tal-2009. Żied li meta ħarġet l-istorja fil-ġurnali intalbet kjarifika għaliex ingħatat informazzjoni żbaljata. Hawnhekk is-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali tal-Mosta prova jinħeba wara l-mistoqsija. Għal-Ministru Bonnici din in-nuqqas ta' trasparenza mhijiex aċċettabbli. Aħna irridu nibatu messaġġ lir-residenti tal-Mosta li aħna nagħtu każ ta' dan is-sofferenza li għaddejjin minna u dan l-inkonvenjent li għaddejjin minnu. Aħna jidrilna li l-Mossin jixirlhom Kunsill Lokali li jemmen fi trasparenza. Is-Segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Qabela żiedet li mhux aċċettabbli l-mod kif aġixxiet is-Sindku biex tara li ma toroq m'għandhomx isiru. Jitfa' dawl fuq il-mod kif mexa l-Kunsill Lokali tal-Mosta. Mhuwiex indikat li Sindku li għandha kapaċità rappreżentattiva xi qed tirrappreżenta lir-residenti tal-Mosta. Mhuwiex indikat li inti tqabbad kumpanija li fija shareholder u li kumpanija tar-raġel tagħha biex tiddeċiedi dwar kwistjonijiet tal-Kunsill. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li għall-kuntrarju tal-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenek Adami, il-Partit Laburista jirrikonoxxi il-fatt li ħafna mit-toroq fil-Mosta jinsabu fi stat diżastruż.